L-ewwel punt. Chris Said ikkonferma li l-art li fuqha kienet ilha ssir talba snin u tkun irrifjutata x'kien hemm permess għal bini ta' housing soċjali tal il-privat b'deċiżjoni f'kampanja elettorali. Kienu stess li biex jiddefendi ruħu mill-fatt li l-kuntratt kien iffirmat 48 siegħa qabel l-elezzjoni ġenerali għalilna li litra iffirma f'Jannar. Ekku f'Jannar. Bidu ta' kampanja elettorali. Chris Said kellu jammetti li l-awtorità tad-djar kellha 40 permess biex tibni, wara li għamel ġimgħat jiddefendi ruħu billi jgħid li l-awtorità ma kellix aktar pjani li tibni. It-tielet punt. Chris Said kellu jammetti li aġixxa mingħajr l-approvazzjoni tal-bord tal-awtorità tad-djar, xi ħaġa li fit-tmexxija pubblika hija meqjusa bħala mhux etika u mhux trasparenti. Il-mistoqsija l-kbira hi għaliex Chris Said rid jaħbim il-bord. Ir-raba' punt. Jgħid li ma ndaħalx id-Dipartiment tal-Artijiet, imma l-ittra li għandna f'idejna turi biċ-ċar li ordna lid-Dipartiment tal-Artijiet lil min tagħti l-art. Il-ħames punt. Chris Said ma kienx komdu jgħid x'jagħmel jekk jirriżulta li l-kuntratt ta' ħari immur kontra l-liġi u null għaliex ma mxewx mal-proċeduri. Ipprova jitfal ħtija fuq in-nies tad-Dipartiment tal-Artijiet li jużguru li dwar dan qatt irridu nisimgħu. Fuq kollox dik ma' Chris Said kienet kwarta li wriet kemm mhux kredibbli.